It-tnejn wara nofsinhar bosta inġabru fl-Istadium Nazzjonali ta' Taqali propju biex jaraw il-finali tal-Jubilee Cup tan-nisa u tal-irġiel, żewġ partiti importanti għax-xena sportiva Maltija. Dan fis-sfond tal-125 sena mit-twaqqif tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA. One News mar qalb in-nies f'Taqali fejn seta' jsegwi l-atmosfera brijuża mumenti qabel ma bdiet il-partita tan-nisa bejn Hibernians u Mġar United. B'turija ta' rispett lejn pajjiżna spikkat il-banda tal-Korp tal-Pulizija fejn tellaw kunċert mill-isbaħ b'diversi siltiet mużikali. Tal-kunċert ittellaw wkoll qabel il-partita tal-irġiel. Il-banda tal-Korp tal-Pulizija komplet il-kunċert parata qasira quddiem it-trofew il-Għeq tal-Fidda. Kien il-mument meta ndaq l-innu nazzjonali Malti fejn l-għajnejn ta' dawk kollha preżenti fl-istadium waqgħu kollha fuq il-banda tal-Korp tal-Pulizija u l-plejers bil-wifqa isellmu lil Malta Sovrana.